Il-kap tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija, qiegħed jirreżisti milli jlaqqa l-Grupp Parlamentari Nazzjonalista biex jiddiskuti l-aħħar kriżi li qiegħed iħabbat wiċċu magħha l-Partit Nazzjonalista. Sorsi qrib il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista żvelaw ma' One News li fl-aħħar sigħat deputati mill-fazzjoni ta' Busuttil sejħu għall-laqgħa b'urġenza tal-Grupp Parlamentari biex jiddiskutu l-pożizzjoni ta' Cristi De Bono bħala President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputati nazzjonalisti qegħdin jibqgħu jinsistu li De Bono għandha terfa' r-responsabbiltà ta' Emila wara li flimkien mad-deputat Herman Schiavone marret tiltaqa' minn wara darhom ma' persuna li fl-aħħar xhur kien fil-mira tagħhom u tal-Partit Nazzjonalista. Fost id-deputati li ħareġ jattakka pubblikament li żewġ deputati qrib Delija kien hemm id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u miegħu ingħaqdet Claudette Buttigieg li xerdet artiklu kritiku fil-konfront taż-żewġ deputati u qalet li saru wisq żbalji ta' ġudizzju b'reazzjoni għas-suppost apoloġija li għamlet Cristi De Bono. U dim il-bini tal-Parlament tenniet il-pożizzjoni tagħha. Taqbel ma' Jason Azzopardi li Cristi De Bono u Herman Schiavone għamlu ħsara lill-partit? Taqbel jew le? Tħoss li għandek tikkummenta la dokkumentajt fuq Twitter inti? Mela tafxa. Mistoqsi minn One News jaqbilx mal-kritika ta' Jason Azzopardi fil-konfront ta' deputati Cristi De Bono u Herman Schiavone, Ryan Kallus qal li din il-kwistjoni għandha tiġi diskussa fil-grupp parlamentari. L-affarijiet fil-grupp parlamentari jew ta' grupp parlamentari, il-kolleġjalità titlob li niddiskutu fil-grupp parlamentari. Ma kitibha Jason ġifri ma taqbilx miegħu li kitibha. Id-deputat nazzjonalista Stephen Spiteri saħaq li din il-kwistjoni għandha tqum fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista. Ma naħsibx għandi nikkommenta fuq dil li għalissa jobt li nħallija li l-opinjoni. Din tagħmlu diskussjoni fil-grupp parlamentari dwar dan jiġifieri? Ma nafxux dwar dan, però naħseb għandha tqum fil-grupp illi nitkellmu fuq dawn l-affarijiet. Min-naħa tiegħu id-deputat Chris Said li kontesta għal kariga ta' kap tal-partit għażel li ma jikkummentax. Taqbel jew le li din jagħmlu ħsara l-partit Cristi De Bono u Herman Schiavone? U l-istess għamlet id-deputat Marija De Guara. Ma' Jason Azzopardi li Herman Schiavone u Cristi De Bono għamlu ħsara lill-partit? Min-naħa tiegħu id-deputat Herman Schiavone li jinsab fiċ-ċentru ta' din il-kriżi fil-Partit Nazzjonalista irrifjuta jgħid minn bagħthom għall-laqgħa fit-Torri ta' Portomaso u jekk din kienitx l-ewwel darba li saru laqgħat simili. Naħseb illi għadna biżżejjed dwar din l-istorja. Sa dan it-tant matul il-jum deputati mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil komplew għaddejjin bil-kritika tagħhom fil-konfront ta' Adrian Delija fosthom Claudette Buttigieg li xerdet kwotazzjoni ta' Albert Einstein li tgħid li d-dinja ma tinqeridx minn dawk li jagħmlu l-ħażin, iżda minn dawk li jibqgħu iħarsu lejhom mingħajr ma jagħmlu xejn. Kwotazzjoni li sabet l-appoġġ tal-eks segretarju ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Rosette Take magħrufa għal kritika tagħha għal kap nazzjonalista Adrian Delija. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.